L-għodwa tajba l-kulħadd u l-ħadd it-tajjeb. Bħalma nagħmlu kull sena, aħna l-Patrijiet Franġiskani niġu hawnhekk fostkom sabiex niċċelebraw flimkien jum l-Art Imqazza. U bħalma nagħmlu ta' kull sena nitolbukom l-għajnuna finanzjarja, materjali kif ukoll dik spiritwali. Bl-għajnuna finanzjarja tagħkom li ta' kull sena ittuna fil-fatt il-ġbir tal-quddis tal-bieraħ fil-għaxija u dak kollu tal-lum se jmur propju bħala għajnuna għall-Patrijiet Franġiskani tal-Art Imqazza. U l-missjoni tagħna l-Patrijiet Franġiskani fl-Art Imqazza tinkorpora fiha missjoni biex ngħidu hekk speċjali. Għax apparti li nieħdu ħsieb is-santwarji kollha tal-fidwa, is-santwarji li jinsabu fl-Art Imqazza, iżda nieħdu ħsieb ukoll fosthom ċentri skejjel ta' tfal u nieħdu ħsieb ukoll speċjalment lill-familji nsara li jgħixu fl-Art Imqazza. Il-familji nsara huma ftit ħafna fl-Art Imqazza u għal bosta raġunijiet, għal diversi raġunijiet. Iżda bħalma d-dinja kollha qed tesperjenza bħalissa din il-pandemija, tistgħu timmaġinaw id-dbatija kemm kibret propju fl-Art Imqazza. U dan għaliex is-sostenn l-għajnuna li huma jsibu biċċa l-kbira jekk mhux 100% hija kollha tiġi mill-Pellegrini. U ovvjament din il-pandemija kif waqfet lil kulħadd waqfet ukoll lil persuni li jgħixu fl-Art Imqazza, lin-nies li jgħixu fl-Art Imqazza. Pellegrini mhumiex imorru, kullhom kien magħluq, allura dawn litteralment qegħdin arku btejhom. U għalhekk bl-għajnuna finanzjarja tagħkom aħna l-Patrijiet Franġiskani nkomplu ngħinu lill-komunità hemmhekk, lill-Patrijiet tagħna stess, lill-komunitajiet insara sabiex jibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom. Iżda kif qedtilkom ukoll ħaġa importanti wkoll hija l-għajnuna spiritwali tagħkom, l-għajnuna spiritwali fejn jidħol it-talb. Importanti ħuti eżis li nitlobkom sabiex il-kol flimkien anke matul din l-Ewkaristija nitolbu għall-Art Imqazza l-paċi fl-Art Imqazza, għall-komunitajiet insara sabiex jibqgħu jgħixu hemmhekk. Il-paċi li hija importanti ħafna. Tafu, aħna bnedmin, iżda fejn tidħol l-Art Imqazza sfortunatament hemm ħafna biex ngħidu hekk ferat, hemm ħafna fratturi. U allura importanti wkoll li fl-intenzjonijiet personali tagħna speċjalment minn dan is-santwarju importanti li nitolbu dejjem għall-paċi fl-Art Imqazza. Jiena minn qalbi nirringrazzjakom bil-qudiem tal-ġenerożità li dejjem urejtu magħna u l-Mulej jagħtikom is-slim tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal darb'oħra fjum il-Mulej biex niċċelebraw flimkien dawn il-misteri, il-misteru tal-kelma ta' Ġesu u l-Ewkaristija fejn nirċievu lil Ġesu fil-qalb tagħna. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna
kif Alla fil-mumenti l-aktar diffiċli tal-ħajja tagħna, fil-mumenti li ħajjitna tidher li tkun qed tfalli u jintervjeni u jenna biex nibdew ħajja ġdida bħal m'għamel ma' Pietru. Għalhekk bil-preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu l-ħtijiet tagħna, nitolbu maħfra lil Alla ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna fil-familji tagħna, ma' ħbiebna fuq ix-xogħol biex niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa li llum ser nofruha għar-Ruħ Leli Grima. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Fitjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għaxi ma għandix tama oħra ħlief fil-grazzja tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Hawn jien ibgħat lili. Qari miktib tal-profeta Iżajija. Fis-sena li fiha miet is-Sultan Użija, jien rajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tron għoli, merfuħ il-fuq. Dju li l-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm serafini li kienu jgħidu jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċti, l-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Blajjat tagħhom is-sisien tal-etibi teżu u t-tempju mtela bid-duħan. Imbagħad jien għedt, ja ħasra lija, mitluf jien, bniedem b'xuftejhim nixsa jien, u f'nofs poplu b'xuftejhim nixsa nammar, madanakollu rajt bajnejja lis-Sultan, il-mulej tal-eżerċti. Wieħed mis-serafini tajjar lejja b'ġamra nar fidu li hu kienet iqabbad b'imqas minn fuq l-artal u mess li fommi bija u qalli, ara, din messitlek xuftejk, żunitek qebet u dnubek inħafe. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid, lil min se nibgħat, min se jmurilna? U jien wieġibt, hawn jien ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek, ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħar mulej qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi, quddiem l-Allat irrid nannilek, bwiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek, ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħajra t-tiba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int wieġibtni, kattart li l-qawwa f'ruħi, ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodulek ħajr mulej islaten kollha tal-art, għaliex semgħu l-kliem ta' fommok u jannu l-inġiba tal-mulej, għax kbiru sebħ il-mulej, ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek.
Il-lemminija tiegħek issalvani, il-mulej iżomm kemm tu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem, la titlaqx emil idek, ngħidu flimkien quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. It-tieni qari. Dan aħna xandarna u dan emmintu intom. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla apostlu lil Korintin. Ħuti, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna, skont l-Iskrittura, diffnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura, u der lil Kefa, u mbagħad l-12. Der imbagħad lil aktar minn 500 taħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi ħud minnhom raqdu. Imbagħad der li ġagbu u lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd, qisni twilit mormi qabel il-waqt. Imma sew huma u sew jien, dan aħna xandarna u dan emmintu intom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla, kjoġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra ditros fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt ta' għadira ta' Ġenezzaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil-xmum, aqdef il-barra fil-fond u kalaw xbiek tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmunu qallu, Mallem għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala xbiek. Hekk għamlu qabdu kotra kbira ta' ħud li xbiek tagħhom kienu għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Xmun Pietru kif rada nixteħed f'riġlejn Ġesu qallu tbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqa' tassew mistaġeb kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħud li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u lied Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun tibżax minn issa il-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta imbagħad resqu id-dgħajsa mal-art telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minnu bietna. Il-Ġesu niggustaħ jiena sa ċertu punt. Jażel nies, anzi l-Knisja mimlija b'nies midembejn. Illum għandna s-sejħa ta' Pietru u sħabu. Aħna fil-Knisja tagħna u nagħmlu sewwa il-qaddisejn nagħtuhom qima u nsemmu s-sabiħ tagħhom. Kultant però ninsew li dawn kienu nies bħalna. Nies li jgħixu f'dinja bħal tagħna. Nies li kellhom id-diffikultajiet, nies li kellhom it-tentazzjonijiet, nies li żbaljaw. Imma ltaqgħu ma' Ġesu fil-mument l-aktar diffiċli ta' ħajjithom u Ġesu bena fuq l-iżbalji tagħna. Bena fuq dawk li huma d-difetti tagħna. U għalhekk Ġesu huwa kbir. Ġesu Alla ma jħares bl-għajnejn tal-bnedmin. Aħna bniedem li forsi mhux kapaċi jew f'għajnejna ma jkunx kapaċi nwarbuh. Ġieli jiġri hekk lilna nfusna.
inwarbu lilna nfusna, naqtaw qalbna meta ngħaddu minn diffikultajiet kbar, mhux biss tal-ħajja materjali, imma tal-ħajja spiritwali. Jien midneb il-mulej jaf kif ħares lejja. Alla lilna ħalaqna kif aħna għax iħobbna. Alla lila ħalaqni bid-difetti tiegħi u jħobbni kif jien. U dan narawh mill-liturġija tal-kelma tal-lum. Għandna 3 personaġġi llum jekk għadna attenti għall-liturġija. L-ewwel lezzjoni, it-tieni qari, it-tieni lezzjoni u l-Vanġelu. 3 personaġġi kbar. Iżajja, profeta, San Pawl u Pietru x'mu. Iżajja fl-ewwel lezzjoni naraw kif kienet is-sejħa tiegħu. Issa dan biex nirriflettu li l-Alla qed isejjaħ lilna l-koll, napplikaw ħalina waqt li qed nippriedika jien, għax dan importanti. Iżajja kien qed jgħix fil-fdal ta' Iżrael, Iżrael kien tkisser wara li ħarġu mill-Eġittu, wara li ħarġu mid-deżert u daħlu fl-Art Imwiegħda, Iżrael biet minn Alla u tkisser. U kien baqa' ftit nies u Iżajja kien wieħed minnu. Kien beda jgerger kontra Alla stess u ħassu midneb u x'inkellu dil-viżjoni biex imur ixandar il-kelma tal-Alla qallu iwa li ħata għażjan il-meħammur inxandar jien għal dawn in-nies li ma jridux jafu bejk tiġri fil-ħajja tagħna llum, fid-dinja tagħna llum. Jien ħammur inxandar dak joqtluni, jgħajruni. Jien midneb bħalhom ħammur nitkellem fuq il-kelma tiegħek x'ħa ngħidilhom jintgergrux kontra Alla jekk jien gergirt magħhom kontrejk. Jien midneb mulej għax qed tagħżel lili, għax qed tibgħat lili. Alla f'dik il-viżjoni jibgħat anġlu li poġġilu l-ġamar fuq xifteħ u jgħidlu dnubietek maħfura. Jiena lilek għażil tal-avol jint midneb biex twassal il-kelma tiegħi. Alla lilek ħalqek bis-sabeħ tiegħek, bid-difetti tiegħek biex tagħmel il-ġid. Issa kulħadd għandu xi don. Issa d-don jiddependi minnek kif tużah. Tista' tużaha l-ġid, tista' tużaha l-ħażejn. Tista' tkun accountant tajjeb u tagħmel il-ġid. Tista' tkun accountant tajjeb u tużah biex tagħmel il-ħażin. U dan narawh Elija mar u xandar il-kelma tal-Alla. San Pawl, it-tieni jittra l-Korintin, rajni għallum. Kien waqqaf komunità f'Korintu u bdiet titkisser, bdew jiġġieldu bejniethom. Bħalma jkollna xi ġlied anke fil-knejjes tagħna. San Pawl biex jagħmilhom kuraġġ kixef dnubietu. Għallhom jien l-aħħar apostlu l-inqas minn l-apostli kollha għax qatt ma kien iltaqa' ma' Ġesu, iltaqa' ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku. X'kien jagħmel San Pawl? Kien jobot il-Knisja, kien jeqret il-Knisja, kellu don imma li kien jemmen fih kien jagħmlu b'qawwa. U Alla jaqbad dak id-don għax dak tajulu Alla u minn ħażin jibdlu f'tajjeb. Dak id-don li jiġri wara l-insara biex joqtolhom Alla bidlu fih bil-kooperazzjoni tiegħu għax aċċettaw u sar missjonarju fid-dinja kollha. Flok ma jiġri mad-dinja biex ifittex l-insara biex joqtolhom, ifittex pajjiżi, komunitajiet u jwaqqaf u jxandar il-kelma tal-Alla. U jgħidilhom dan mhux mertu tiegħi, għax jien kont naħqar il-Kristu, imma huwa mertu tal-grazzja ta' Alla. Allura tgħidu li Fader jien midneb, jien x'ġejt nista' nagħmel, jien ħares lejn ħajti. Min ma jħareġ lejn ħajtu u jara kollha żbalji u forsi dnubiet kbar? Min? Pietru dakinhar filgħodu kellu rabja kbira fuq u għamel lejl biex ngħid bil-Malti mqaddes jistat u ma qabadx ħuta ma jafx rabja kellu għal Kristu mbagħad jiġi dal-predikatur partit ta' nies miegħu ipaxpax fil-vojt jgħidlu ħanuża d-dajsa tiegħek waqt li hu qed ingħadda fi xbik. Naħseb kellu bdiet forsi jitelqu lemm. Imma ħalqu Pietru u pretenda li kompla jaħsel, imbuttalu d-dajsa u Kristu beda jippriedka. U Pietru għadu għaddej ngħadda fi xbieg imma kien qed jisma' Pietru għax Kristu jidħol fil-qalb tagħna bil-pass il-pass biex ibidlilna ħajjitna u jidħol fil-mument
tad-diżastru tal-ħajja tagħna, meta żwieġ qed jitkissirlek, meta l-vokazzjoni tiegħek għaddejja minn kriżi, meta għandek mart fid-dar tiegħek. Jidħol jinqeda, kien hemm żewġ dgħajjes se tagħżel l-oħra, imma għażilta Pietru. L-oħra tidħol fl-istorja aktar tard u jħorġu żewġ vokazzjonijiet oħra minnha. U waqt li qed jisma' Pietru inaddaf, Ġesu messlu qalbu, għax ma stax ikun li kif qallu ejjew nerġgħu mmorru fil-post fejn għamil diżastru dal-lejl, fil-fond, fejn maqbad xħuta, u nitfgħu iġbiek. X'qallu Pietru? Laqgħet tgħid int, sinjal li messlu qalbu, nagħmluha din il-ħaġa. Issa dan Pietru kien sa jitprima, kien jaf li kull min imur jistat l-aħjar ħin mhuwiex f'nofs il-ġurnata, jew fil-għodu kmini, jew bil-lejl, jew fil-għaxija tard. U sema minnu Pietru. U x'qallu Pietru l-Ġesu? Itlaq meħdejja xi bniedem midneb. Minn hawn titlaq il-konverżjoni li naċċettaw li aħna midinbin. Ix-xitan, it-tentazzjoni tax-xitan x'inhi? Insa tmur il-Knisja, insa tmur tqer, insa tmur titqarben, messek tistħi. Għax ix-xitan kiżommok hekk int ma tersaq qatt lejn Alla, ma tbiddel qatt ħajtek. Kma nixeħedx f'idejn Kristu, f'riġlejn Kristu ngħidlu jien midneb mulej. Naf li jien midneb. Ejwa jenqeda bejk, jenqeda bina biex nagħmlu l-ġid, biex inħobbu. U l-Bibja mimlija b'dawn in-nies ta' li kienu midinba kbar u bidlu ħajjithom. Is-Sammaritana, is-sess kien kollox f'ħajjitha, żewġiet seba' darbit. Kienet qed tfittex imma l-imħabba, Ġesu radik, l-imħabba, kulħadd tifittex l-imħabba vera. U urija x'inhi l-imħabba vera u bidlet ħajjitha. Zakkew, il-flus kienu kollox għalih. Jiltaqa' ma' Ġesu u li l-flus kienu kollox għalih, l-istess flus bidilhom f'ġejb, bida jqassam dak li sera. Sant Wistin kien qed ifittex il-ferħ fl-affarijiet tad-dinja, fil-ħajja sesswali, sa kellu tifel mis-seftura. Jiltaqa' ma' Ġesu jgħidlu kont qed infittxek f'ħajti kollha, fl-affarijiet tad-dinja ma sibtek f'qalbi u jibda l-ħajtu. Ejjew naraw fil-ħajja tagħna. Xirid minna Ġesu, Ġesu ħalqek kif int u jħobbok kif int. It-tajjeb li għandek fik Alla jrid jużaha għal-ġid tiegħek jekk inħalluh. Dan huwa li l-messaġġ, naħseb li huwa l-messaġġ li jrid jagħtina Ġesu. Dan huwa l-messaġġ li jrid iwasslilna Ġesu illu. Ma naqtawx qalbna, għamilna x'għamilna f'ħajjitna. Pietru l-ewwel papa ittradeħ 3 darbit, taf mhux ittradeħ, ċaħdu 3 darbit. Ma nafikx. Imma Pietru ma kienx superf. X'ninduna beka bikja u talbu maħfra. Dik id-differenza. Ma li jiena midneb nitolbok maħfra. Ejja ġewwa fija. U taraw kif ħajjitna tinbidel u l-kalma tiġi f'ħajjitna u s-serenità u l-paċi tiġi f'ħajjitna għax dak kollu ġej minn Alla. U dak li jtina Alla huwa l-paċi u s-serenità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa biex flimkien issa nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema jied fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġeħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti nitolbu lil Alla li biex jurina mħabtu batilna lill-Ibnu l-waħdini
għalhekk fiduċja resqu t-talbiet tagħna u ngħidu isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja fid-dinja biex tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lill-bnedmin kollha, nitolbu. Tolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex imdawlin mill-kelma tiegħek jaħdmu dejjem għal paċi fost il-popli kollha, nitolbu. Nitolbu biex fis-smieħ tal-kelma tiegħek narfu l-vokazzjoni tagħna, ħalli nkunu xhieda ta' dak li nebnu, nitolbu. Tolbu għal ħutna l-insari li jgħixu fl-art imqazza biex isibu kull għajnuna meħtieġa għalli xin tagħhom, nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn lill familji tagħna jibnu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek, nitolbu. U Alla ta' glorja bla qies intu trid li aħna strumenti dgħajfa tiegħek inwasslu lil bnedmin l-aħbar tal-Vanġelu. Qawwina bl-Ispirtu tiegħek biex nilqgħu u nwasslu l-kelma b'ħeġġa u b'imħabba bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bl-għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, għamel li minnu jsir għalina s-sakrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddejsa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tagħder u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun iġġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek, qimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom intennulek u ngħidu Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien s-serjurnata biex mirajjibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan,
x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mlej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna b'mod partikolari l niftakru fl-Eli Grima li għaleh qegħdin nofru din il-Quddisa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u mal-la Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, din is-sejħa li għamlilna Alla biex inxandru l-kelma tiegħu minn fejn qegħdin, minn fejn qegħdin ngħixu, hekk fl-istat tal-ħajja li qegħdin ngħidu t-talba tal-missierna, t-talba li talabna Ġesu li ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-jena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallikom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu la dalin trid fija li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan huwa l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem ammen. Id-demm ta' Kristu jħarsna ħajja.
Grazzi, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla. Nitolbu. O Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed, għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana s-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi qabel ma titilqu. Festa tal-Miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nar il-ħamis hija l-festa għażiża tal-Miġja fostna tal-Missierna San Pawl. Ejjew f'dan il-jum għażiż għall-fidi tagħna nqazzuh bil-quddiesa, għalhekk il-quddies f'dan is-santwarju ser jkun bħal dak tal-ħdud, ġifieri fis-6:15, 8:30, l-10 u l-11:15. Fil-waqt li l-quddies ta' filgħaxija tkun quddiesa ta' filgħaxija tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Ktieb ġdid dwar l-istorja tas-santwarju għadu kif ġeb stampat ktieb ġdid
dwar l-istorja tas-Santwarju ta' Pinu. L-awtur ta' dan il-ktieb imprezzabbli huwa Father Joe Bezzina u jagħtina informazzjoni ġdida dwar il-bidu tal-Kappella tal-Madonna ta' Pinu. Biżżejjed ngħidu li dawn l-iskoperti ġodda li nstabu fid-dokumenti li huma stampati fil-ktieb jgħidulna li l-Kappella ta' Pinu kienet teżisti sa mill-1402. Il-ktieb bl-Ingliż u b'aktar minn 70 ritratt bil-kulur jinkiseb mis-santwarju għal prezz ta' 18 euro. Oti tad-dem. Bħas-soltu nħeġġukom għal dawk li huma f'saħħithom nhar it-tlieta 8 ta' frar imorru jagħtu d-dem li huwa tant bżonjus mis-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-berġa tax-Xewkija. Ovvjament ħudu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.